It-tlieta filgħodu il-Kabinett kompla bis-sensiela tal-laqgħat tiegħu fil-lokalitajiet. Din id-darba iltaqa' fis-Sala Santa Rita f'Birżebbuġa. Hawnhekk il-membri tal-Kabinett iltaqgħu u semgħu dak li kellhom xi jgħidu s-sindki ta' dan ir-Reġjun. L-ewwel fosthom tkellem is-Sindku ta' Birżebbuġa li jospita din il-laqgħa. Kevin Barun innota s-suċċessi li qed jinkisbu, it-tħassib ta' residenti u l-valur u l-potenzjal ta' din il-lokalità. Fost l-oħrajn irringrazzja lill-Gvern għall-investiment fil-pitch tal-water polo u l-grawnd tal-futbol. Imma semma wkoll il-bżonnijiet tal-lokalità fosthom dwar il-ħsejjes mill-Freeport u l-proġett tal-Power Station. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern qed isegwi l-każ tal-ħsejjes mill-Freeport, intrapriża ta' suċċess kbir li però trid tirrispetta l-karba ta' residenti. Joseph Muscat innota kif taħdan il-Gvern qed jiġi żgurat li l-lokalità tingħata ammont ta' flus magħruf bħala planning gain minħabba l-ħidma tal-Freeport. Dan għall-kuntrarju tal-li sar taħt il-Gvern ta' qabel. Dwar il-Power Station, il-Prim Ministru innota li se jinżammu iż-żminijiet stabbiliti. Filwaqt li dwar il-ħażna tal-fjuwil magħrufa bħala tal-31 ta' Marzu sostna li għandu jkun hemm konsultazzjoni ta' x'għandu jsir minn dan il-post la darba jitlesta id-dekommissjonar. Wieħed u waħda is-sindki tal-lokalitajiet rispettivi tkellmu dwar ħidmithom, il-proġetti tagħhom u x'jixtiequ mill-Gvern. Proċess miftuħ fejn irrispettivament mill-affiljazzjoni politika kritikaw, faħru u taw is-suġġerimenti tagħhom lill-Gvern għall-lokalitajiet. Il-Prim Ministru fil-fatt innota kif dawn il-laqgħat tal-Kabinett mas-sindki fil-lokalitajiet huma importanti ferm, għaliex bekk il-Gvern jara iktar mill-qrib ir-realtajiet taċ-ċittadini. Fost l-interventi tiegħu il-Prim Ministru innota li twaqqif ta' ċentru tas-Sahha f'Ħal-Kirkop biex jaqdi l-lokalitajiet taż-żona huwa ta' priorità għolja, fejn bħalissa qed ikun studjat il-mudell li bih se titħaddem il-klinika la darba tinfetaħ. Għamel ukoll referenza għas suġġerimenti dwar trasport pubbliku u innota kif fix-xhur li ġejjin se jkun qed jistieden lis-sindki biex iseħħu iktar proġetti ambjentali sabiex jinħolqu iktar postijiet ta' żvok għall-familji. Wara laqgħa tal-Kabinett il-Prim Ministru żar ix-xogħlijiet f'żewġ proġetti ewlenin f'Birżebbuġa, il-grawnd tal-futbol u l-pitch tal-water polo. Żewġ proġetti li bihom u dwarhom il-Gvern qed iżomm il-wedid tiegħu. Żewġ proġetti li se jagħtu ħajja ġdida u aktar attiva lil-lokalità ta' Birżebbuġa. Fil-post fejn qed isiru x-xogħlijiet tal-grawnd tal-futbol, il-Prim Ministru innota li diġà twettaq madwar 70% tax-xogħol. Proġett li qed isir bħala parti mill-kumpens ambjentali minħabba proġetti danużi għall-ambjent fosthom il-Freeport. Freeport li tenna huwa importanti ferm għall-ekonomija. Tenna però li l-Gvern huwa impenjat f'dan il-kumpens ambjentali f'dan il-każ għat-titjib u l-ħolqien ta' faċilitajiet sportivi. Bħalma huwa wkoll il-pitch tal-water polo fejn il-Prim Ministru seta' wkoll isegwi x-xogħol li sar f'dan il-proġett. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru temm jgħid li din ir-reġenerazzjoni se tkompli. U wara Birżebbuġa minħabba l-Freeport u l-Kottonera minħabba t-Tarzna se jkun imiss ukoll li Marsaxlok igawdi minn kumpens minħabba snin twal Power Station li tniġġes.